Permezz ta' fond ta' 2,200,000 euro il-wied tar-Ramla Fgħawdex ser jingħata dehra ġdida. B'ħidma konġunta bejn il-Ministeru għal Għawdex flimkien mad-Direttorat Eko Għawdex ser jara 3 kilometri ta' ħitan tas-sejjieħ jiġu restawrati u mibnija mill-ġdid mal-għelieqi li jagħtu fuq il-wied tar-Ramla wara li maż-żmien dawn iġġarfu u jinsabu fi stat ħażin. Id-direttur tad-Direttorat ta' Eko Għawdex, Joseph Kutajjar, spjega l-importanza ta' dan il-proġett minħabba l-funzjoni tal-ħitan tas-sejjieħ. Ħajkun qed jara l-ħitan tas-sejjieħ jerġgħu jibnew mill-ġdid fejn dawn iġġarfu u wkoll apparti mill-importanza li għandu l-ħitan tas-sejjieħ mill-impatt viżiv hemm ukoll l-importanza wkoll li jżomm il-ħamrija milli titlaq meta tagħmel ilma tax-xita. Waqt żjara fuq il-post il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri qal li r-Ramla l-Ħamra hija post magħruf kemm mal-Maltin u l-Għawċin kif ukoll mat-turisti. Għaldaqstant jeħtieġ li nieħdu ħsieb ukoll il-pajsaġġ agrikolu. Dan huwa proprju wkoll investiment kbir, ix-xogħol li ser ikun qed jibda fil-jiem li ġejjin u ser nkunu qegħdin naraw li nkomplu ninvestu mhux biss fejn jitlu toroq iżda anke fejn tidħol infrastruttura b'ambitu ambjentali u nemmen li dan huwa l-bilanċ li proprju rridu nilħqu ġewwa Gżira Għawċija b'investimenti varji, investimenti li jtajbu wkoll il-kwalità tal-ambjent ta' pajjiżna. Is-Segretarju Parlamentari Stefan Zrinzo Azzopardi qal li dan il-proġett kofinanzjat mill-Fond Agrikolu Ewropew għall-Iżvilupp Rurali ser ikun qed jippreserva l-wirt nazzjonali f'Għawdex. Żgur li se jkompli jsebbaħ dan il-proġett iż-sbuħija ta' dan il-post ta' stant pittoresk kif ukoll huwa mezz kif inkomplu ngħinu il-qasam agrikolu illi dawn il-ħitan iservu bħala mod kif inżommu l-ħamrija tant imprezzabbli f'dawn iż-żoni.